Il-koordinatur tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Kumitat tal-Impjiegi u l-Affarijiet Soċjali ippreżenta direttiva blan li jissaħħu b'mod sinifikanti drittijiet tal-ġenituri fl-Unjoni Ewropea. Bekk jinħoloq bilanċ akbar bejn il-ħajja u x-xogħol u tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa. Din il-liġi tintroduċi 10 tiem leave imħallsa lil missirijiet mat-twelid tat-tarbija, 4 xhur ta' leave għal kull ġenitur li jittieħdu sakemm it-tarbija jkollha ċertu età, 5 tiem ta' leave annwali tal-carer kif ukoll id-dritt li l-ġenituri jitolbu arranġamenti ta' xogħol flessibbli. Il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew spjega kif din il-liġi se tkun ukoll tajba għan-negozji. Dawn huma miżuri li huma importanti u neċessarji biex intejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol u nikkunsidraw allura il-bidliet reali illi għandna fid-dinja tal-impjiegi. Jiena qed nipproponi li dan jiġi estis ukoll għal każijiet ta' adozzjoni u anke għal persuni meqjusa bħala missier skont il-leġiżlazzjoni nazzjonali. David Casa spjega wkoll kif l-SMEs qed jiġu salvagwardjati. Il-maġġor parti tax-xogħol tiegħi f'dan ir-rapport iffoka fuq miżuri biex ngħinu u nissalvagwardjaw ukoll lill-SMEs, speċjalment dawk li jissejħu micro enterprises. Dawn il-kumpaniji żgħar huma s-sinsla ta' kull ekonomija u għandhom bżonn l-għajnuna tagħna iżjed minn kumpaniji kbar biżjed riżorsi. Wara li r-rapport ta' Casa jiġi approvat fil-Kumitat dwar l-Impjiegi u l-Affarijiet Soċjali, isir vot fuqu mill-MPs kollha fil-plenarja. Casa imbagħad jirrappreżenta l-Parlament Ewropew fin-negozjati mal-Kunsill tal-Ministri.